Mija, wahda biex neħkandel jaw daw t-tliet mannifer immuskulati rġiel. Fil-fatt, dej għandi t-tliet players mit-tim tal-kavalleri tar-Rugby. X'isimkom hi? Nikki? Pier? David. Veru, mux veru, li nejka ma rugby player, ija nejka kardinali. Ej, ta' vera. Ta' vera. Liktar ikk ikunu t-newo xef daqqa. Memmen kom ikollom liktar ikk atara għara l-oba. Ittelu. Ittelu li mo? Ittelu dak li kuhu għoddim. Min kom it-tlieta. Li atara, nikki ma jelabx. Nikki li mo? Fuhi, rangu. Tal-lamin. Fuh, popo. Għaffet għalis l-lej sormiet, mtien. Għalbi ġili kien jem kazi ta' players jikdmu għudnej xulxin, eh? Ġili kien jem? Jikdmu għudnej xulxin, eh? Tajsa, ma duxil għafman għadissa, no? Ġili kien jem? Le, le, ma nejgmux, ma nejgmux. Tikdimi, li kieku għent? Tini għidma. Tikdimi, li spaġ? Mela, le. Waħdiet, tissa. Le, le. Għafda figol. Aj, madha, xriħa ta' zwimelad, kavalleri. L-ikbar inġeru l-qat kelkom. Jena, la' jispaltu ta' għat il-kopti. Eh, enti, spanġ, bo. Ligaments, ligaments tal-kopti. U enti? Laj, til-bajt, mela. La' għazur ma' jelabx. Ma' tweġġax, intom. Enti. Xiksur la' għole għammu jifar. Iwa, kisir zubaj, għajdi la' għaj. Zubaj, zubaj. Għandek għem, għandek. Ija zubaj, għandek. Għajdi la' vera sot, eh? Vera, għanibda' minnek. Għan tixrob, Duminka. Ej, għanajri. Ejja, tlita la' wisfel, please, tlita la' wisfel. Ejja, ejja, xħan jisbaja. Kavalleri, fejn u la falle? Ejja, jawad! Sellis!